Mela, qabel xejn grazzi ħafna l-istudentuni bħala għada. Ħanxerja l-iskrin u nkunu nistgħu nibdew ta'. Mela, suppost qegħdin taraw l-iskrin sħiħ. Tajjeb jekk? Iva. Sewa. Mela, l-ewwel nett segwejt it-taħdiet li għamiltu qabel, speċjalment tal-Prof Adrian Grimo ta' Anne Mary u Claire. U kolli ngħid li sfida sabiex ma nirrepetix ħafna mill-punti validi li diġà għamlu. U minnkom għadu ma rax ma segwix it-taħdiet tagħhom, nissuġġerilkom ħafna illi issegwhom. Fit-tradizzjoni ta' Adrian, Claire u Anne Marie ħanibda bi ftit ċaħdiet fil-bidu. Qabel xejn dawn huma riflessjonijiet, mhumiex istruzzjonijiet. Huma biss riflessjonijiet fuq l-esperjenza tiegħi, kemm domt nagħllem iż-żgħar fl-iskola sekondarja, kif ukoll lill-kbar fl-iskola sekondarja imma wkoll mill-post sekondarja. Ħanipprova nitkellem fuq affarijiet illi fil-verità tistgħu tadattawhom għal liema età tridu. Sewwa. Xi osservazzjonijiet tiegħi jaf iqajmu iktar mistoqsijiet, naħseb dan huwa wieħed mill-eżerċizzji importanti li nagħmlu bejnietna li insaqsu u naraw x'jaħdem u ma jaħdimx. Ħanipprova nagħti wkoll xi suġġerimenti prattiċi. Qed inżomm f'moħħi li qudiemi għandi udjenza ta' għalliema li m'għandix qudiemi udjenza ta' studenti tas-sekondarja. Jiġifieri mhux kull ma ngħid jien bil-mod kif ngħidu jien irid jintqal fil-klassi. Sewwa, jiena qed inżomm f'moħħi li l-udjenza tiegħi hija udjenza ta' għalliema. Qabel ma nidħol iktar fil-fond, nixtieq nagħmel osservazzjoni dwar it-titlu nnifsu sewwa dwar il-frażi test mhux imħejji. Meta nitkellmu fuq test mhux imħejji, ma jfissirx li m'hemmx tħejjija għalih sewwa. U din lill-istudenti naħseb tajjeb illi nikkomunikawha magħhom, illi nurruhom li isma' billi dan huwa test mhux imħejji, anzi minkejja li dan huwa test li mhux imħejji, ma jfissirx li m'hemmx tħejjija għalih. X'mhux imħejji? Huwa t-test li mhux imħejji, imma t-tħejjija xorta ħajkun hemm. It-tħejjija ħassir billi tiffamiljarizza ruħek ma' testi differenti. It-tħejjija ħassir billi tiffamiljarizza ruħek mal-għodot illi għandek, mela mat-termini. Sewwa? Jiġifieri għalkemm hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq test mhux imħejji, ma jfissirx illi qegħdin nitkellmu fuq assenza ta' tħejjija. Sewwa xorta hemm ċerta tħejjija. U jiena fost l-oħrajn ma' dan li ħammiss. Sewwa ħanara daqsxejn kif nistgħu inħejju lill-istudenti għal xi ħaġa li għal test illi mhux se jkun imħejji. Ħanqassam il-preżentazzjoni su f'daw l-erba' partijiet ewlenin. Ħanitkellem fuq xi gwidi hemm barra li lilna jistgħu jgħinuna, gwidi fis-sens lokali sewwa, u mbagħad hemm ovvjament diversi kotba u papers li tistgħu tfittxu u tużawhom favurikom. Ħanitkellem fuq għaliex inħarsu lejn it-test li mhux imħejji, kif nistgħu inħarsu lejh, kif nistgħu nħejju eżerċizzju għal tekst li mhux imħejji, u mbagħad naraw daqsxejn hemm xi mistoqsijiet u noħolqu daqsxejn ta' diskussjoni bejnietna jekk ikun hemm il-ħtieġa. Ħanieħu bħala gwida tagħna is-sillabu l-karta mudell, mhux ħanħel wisq fuqhom għax dawn huma affarijiet li intom diġà tafuhom. Però osservazzjoni ċkejkna dwarhom. Ħafna drabi is-sillabu nħarsu lejh bħala toqol sewwa li rridu nissaraw miegħu li rridu nibqgħu nlaħqu miegħu,
Imma fil-verità is-sillabu huwa f'ċertu sens huwa l-akbar ħabib tagħna. Sewwa f'ċertu sens huwa l-aqwa gwida li jista' jkollna. Lill-istudenti tiegħi ngħidulhom xi ħaġa simili meta nitkellmu fuq it-titli tal-eżamijiet. Meta jkunu qegħdin jippreparaw għall-eżamijiet ngħidulhom ħarsu lejn is-sillabu, qisu t-titli li joħorġulkom bħala l-aqwa ħbieb tagħkom. Għax titlu ħajpuntak fid-direzzjoni li ħajjigwidak. Anke jekk m'għandekx idea dwar xi ħataqbad tikteb, it-titlu fih innifsu ħajjigwidak. U b'mod simili is-sillabu jista' jiggwidana fit-taħriġ tagħna, sewwa fit-tagħlim tagħna. U f'dan il-każ għandna wkoll il-karta mudell li tista' tiggwidana. Mela, il-kisbiet mit-tagħlim tafuhom. Sewwa jiena mmarkajt dawk li għandhom x'jaqsmu mal-letteratura, kif tafu il-kisbiet jinqasmu jinferqu f'kisbiet oħra. Li għamilt jiena huwa li ħarist lejn dawk il-kisbiet u minnhom slitt xi kelmiet muftieħ jew idejat muftieħ sabiex nikkummenta dwarhom. Issa is-sillabu x'jitlob minna u mill-istudenti tagħna. Meta ħarist lejn il-kisbiet marbuta mal-letteratura, għażilt dawn l-idejat muftieħ, sewwa dawn il-kelmiet muftieħ. Fost l-oħrajn il-preċiżjoni. Hawnhekk qegħdin infittxu li niddiskrivu t-test letterarju b'mod preċiż. U xi kultant ma neqfux naħsbu biżżejjed fuq x'jiġifieri l-preċiżjoni fit-tagħlim. Jew l-istudenti tagħna ma jeqfux jaħsbu biżżejjed fuq il-preċiżjoni u l-ħtieġa tagħha. Mela bi preċiżjoni x'irid infisser? Mela rridu noqogħdu attenti li ma nħawdux onomatopeja u allitterazzjoni anke jekk l-effetti tagħhom joqorbu ħafna lejn xulxin. Rridu nżommu f'moħħna li dawn huma differenti. Il-preċiżjoni xi kultant ma tiġix biss min-naħa tal-istudenti imma anke min-naħa tagħna bħala għalliema. Ħafna drabi nirriduċu pereżempju il-polisindeto għall-argument għal ripetizzjoni tal-u. Dak mhux mod preċiż kif nippreżentaw dik it-teknika sewwa. Il-polisindeto hija ripetizzjoni ta' konġunzjoni, mhux biss tal-u. Mela importanti ħafna li aħna u nħejju taħriġ għal-tekst mhux imħejji għal-test mhux imħejji, noqogħdu attenti għall-preċiżjoni. Għax in-nuqqas ta' preċiżjoni min-naħa tagħna hemm ċans li tiġi riflessa mbagħad fin-nuqqas ta' preċiżjoni fin-naħa tal-istudenti tagħna. Kelma oħra importanti ħafna fil-kisbiet hija l-idea ta' evidenza, sewwa l-kelma evidenza. Ma nistgħux inresqu argument, ma nistgħux nippreżentaw tweġiba tagħna jekk ma jkollniex evidenza għaliha, sewwa. Mela kemm jista' jkun irridu ninsistu li dak li nippreżentaw ħanippreżentawh bl-evidenza xierqa f'idejna. Hemm imbagħad l-idea ta' funzjoni u effett li s-sillabu jqarribhom lejn xulxin. X'inhi l-funzjoni tal-mekkaniżmi użati, ċoe it-tekniki użati, x'inhu l-effett ta' dawn il-mekkaniżmi ta' dawn it-tekniki. U s-sillabu jagħmel pass oltre, iħares lejn il-funzjoni ta' tekniki differenti, lejn l-effett ta' tekniki differenti b'mod unitarju, b'mod wieħed sħiħ. Mela mal-etajiet il-kbar, possibilment anke maż-żgħar, ma da dejjem jiddependi skont l-istudenti li għandna qudiemna u dawk intom tafuhom l-aħjar. Mal-istudenti tagħna rridu nippruvaw kemm jista' jkun nurruhom li teknika ma taħdimx f'iżolament, illi teknika tista' ssaħħaħ teknika oħra jew tista' tissaħħaħ permezz ta' teknika oħra. Jiġifieri idealment inresqu lill-istudenti tagħna sabiex japprezzaw kif it-tekniki jaħdmu flimkien. Mela rridu naraw li nkunu kapaċi nagħmlu pass lura fl-analiżi tagħna u nħarsu lejn it-test bħala ħaġa waħda sħiħa. Għaliex għax xi kultant it-tentazzjoni tkun illi infettqu vers, f'dal każ
sentenza għax qegħdin nitkellmu fuq silta ta' prosa. Il-tentazzjoni tkun li infetqu biċċa frażi frażi bil-lenti f'idejna infittxu l-irqaqat u ninsew nagħmlu dak il-pass lura importanti ħafna sabiex napprezzaw it-tekst bħala ħaġa waħda sħiħa. Jiġifieri fil-mument tal-lezzjoni jew fil-mument tal-analiżi fi-skiet imqar f'eżami, tajjeb li l-istudenti tagħna jkunu kapaċi, jkunu imdorrija, anzi, jagħmlu dak il-pass lura ħalli jaraw il-mekkaniżmi jaħdmu flimkien. Jekk għandi karozza, inutli jkolli part waħda f'idi sewwa, karozza ħadd tiffunzjona għax il-partijiet jaħdmu flimkien. U l-istess test letterarju. Dwar din iġbija ħanitkellem iktar il-qudiem. Għalissa ħankompli daqsxejn riflessjonijiet fuq xi kliem muftiħ fis-sillabu. Hemm ukoll din l-idea ta' interazzjoni, ta' relazzjoni li xi ftit jew wisq torbot ma' dak li konna qegħdin ngħidu. Il-mekkaniżmi jinteraġixxu flimkien, it-tekniki jinteraġixxu flimkien, jidħlu mela f'relazzjoni bejniethom. Imbagħad għandna l-idea ta' evalwazzjoni, ta' kritika. M'aħniex qegħdin nagħmlu sempliċement analiżi, m'aħniex qegħdin sempliċement nillejbiljaw test skont il-partijiet differenti tiegħu, sewwa mela hawnhekk għandna allitterazzjoni, hawnhekk għandna onomatopea, hawnhekk għandna anafora. Le, m'aħniex qegħdin nagħmlu biss analiżi, imma qegħdin nagħmlu evalwazzjoni, qegħdin nagħmlu kritika. Mela mill-analiżi, mill-labeling, mill-logħti ta' tikketti ta' termini differenti lil tekniki differenti, ħanaddu sabiex niffurmaw opinjoni sewwa dwar kif jaħdmu dawn il-partijiet kollha flimkien. Ħanaddu sabiex mela ikollna sabiex nagħtu interpretazzjoni. Ħarist ukoll jien nħejji għal din it-taħdita, ħarist ukoll lejn il-karta mudell. U ġbart xi punti marbuta mal-mistoqsijiet li hemm ippreżentati fil-karta mudell. Għandna mistoqsija ta' għażel it-tajba, għandna mistoqsija fejn jitolbok tikkwota, fejn jitlobna sabiex nikbu sentenza dwar aspetti differenti, dwar il-vokabolarju, dwar tekniki differenti, inkluż in-narrazzjoni, dwar l-effetti maħluqa. Jista' jkun hemm mistoqsijiet li jitolbuna nirriflettu sewwa jew ninferixxu, nagħmlu dik il-qabża fil-ħsieb sabiex nissiltu mis-silta dak li mhux espliċitu fis-silta. Mela dawk huma l-affarijiet li ħajgwidawna li jistgħu jiggwidawna sa issa sewwa, is-sillabu u l-karta mudell. Ovvjament hemm gwidi oħra sewwa hemm papers, textbooks tal-pedagoġija, studji, però ma għax nidħol fihom jiena ħarrist primarjament lejn affarijiet lokali sewwa li jistgħu jiggwidawna. Fil-parti li jmiss ħanistaqsi daqsxejn għaliex dal-ħessil kollu sabiex nanalizzaw il-letteratura, għaliex ikollna test għansin, għaliex ħanaħżdu lill-istudenti tagħna b'silta li ma jafuhiex meta daw jistgħu jippreparaw silta fil-klassi bħalma jagħmlu b'Mart fil-folja. Mela hawnhekk ħanidħol daqsxejn fl-aspett iktar ta' ħsieb forsi iktar teoretiku. Mela is-silta mhix imħejjija ħadd tagħtina diversi ħiliet. Hemm il-ħila deskrittiva sewwa illi aħna nkunu kapaċi niddeskrivu b'mod preċiż it-tekst li għandna qudiemna. Hemm ħiliet analitiċi, ħiliet kritiċi, imma wkoll ħiliet riflessivi. Ħafna drabi t-testi ta' madwarna nikkonsmawhom b'mod awtomatiku. Sewwa naraw set ta' istruzzjonijiet, naraw manwal, naraw reklam u nassorbuh. Naqraw email, naqraw is-sillabu, naqraw il-kodba tagħna, ħafna drabi kodba ta' informazzjoni u nassorbuhom. Il-letteratura u l-kritika jagħtuna lok sabiex niżviluppaw aħjar il-ħiliet riflessivi tagħna li aħna nieqfu nirriflettu, nieqfu ninterpretaw, nieqfu anke sabiex ngħaddu ġudizzju
fuq dak li qegħdin naqraw. Dak li qed naqraw kemm hu effettiv u għaliex huwa effettiv. Barra minn hekk is-silta mhix imħejjija tagħti lill-istudenti indipendenza ikbar. Hemm enfasi akbar fuq il-ħiliet fuq l-skills. Għaliex għax filwaqt li fil-każ tat-testi minn hemm art fil-folja hemmhekk nistgħu nindikawlhom fejn huma t-tekniki, jistgħu jitgħallmu prattikament bl-amment fejn huma t-tekniki u jerġgħu jirrepetu kollox waqt l-eżami jew fit-taħriġ li jkollhom. Fil-każ tas-silta mhux imħejjija, hemmhekk jiddependu biss fuq il-ħiliet tagħhom. Dak li ngħidulu transfer of knowledge li jiena tallimt x'inhi metafora u dak it-tagħlim ħanapplikah għas-silta mhux imħejjija. Mela fis-silta għandi metafora li qatt ma ltqajt magħha qabel, imma jiena ħankun kapaċi b'mod indipendenti mingħajr l-għalliema tiegħi ħankun kapaċi nara f'dik il-metafora. Mela is-silta mhux imħejjija ħattejn ukoll fl-indipendenza tal-istudenti tagħna sewwa meta nħarġuhom sew. Ma l-istudenti tiegħi nħobb inġib din it-tixbija tal-karozza jew tal-kompjuter. Jien naf insuq karozza bejn wieħed u ieħor sewwa. Però ma nafx kif taħdem kif tiffunzjona l-karozza. U waqt l-analiżi aħna mela qegħdin nagħmlu l-irwol mhux ta' min qiegħed isuq, mhux tax-xufier, mhux tas-sewwieq. Aħna qegħdin nieħdu l-irwol tal-mechanic sewwa illi qegħdin niftħu l-bonnet tal-karozza u qegħdin naraw il-partijiet differenti kif jaħdmu flimkien. Il-partijiet differenti qegħdin nagħtuhom isem differenti. L-isem tal-partijiet differenti huwa terminu, sewwa letterarju. U l-istudenti nissuspetta li jifhmu aħjar x'inhi l-kritika meta nġibilhom dit tiġbija, għaliex għax kulħadd kapaċi jaqra silta, kulħadd kapaċi jieħu gost jaqra silta, imma mhux kulħadd kapaċi jara għaliex qiegħda tiffunzjona dik is-silta, għaliex qiegħda tagħtina gost jew għaliex qiegħda tnikkitna, għaliex qed inħossu għall-karattri tagħna. Għal min forsi ma jxieqx iġib iġbija tal-karozza, jien qed nipprova nilqata' bija minħabba li hawn wisq kultura ta' dipendenza fuq il-karozzi. Nistgħu ngħidu l-istess ħaġa għad-dinja tal-computers. Ħafna mill-istudenti tagħna hekk jew b'hekk għandhom aċċess għal mobiles, tablets, laptops, computers oħra. Kulħadd prattikament jaf kif iħaddem computer sewwa, bħalma kulħadd jaf jaqra kważi. Li nagħmlu fil-kritika, fl-analiżi, aħna ħanaraw kif jaħdem dak il-computer, ċe ħanaraw kif ħataħdem dik is-silta. Mela din hija l-attitudni li rridu nippreżentaw lill-istudenti u din l-attitudni tista' tiġi trasmessa minħabba l-attitudni li nadottaw aħna sewwa. Jekk aħna ma nadottawx din l-attitudni ta' esploraturi, arana ħanesploraw din is-silta li għandna qudiemna, l-istudenti mhumiex ħajassorbu dik l-attitudni, mhumiex ħajjittieħdu minn dik l-attitudni. Ħankompli nibni fuq l-idea ta' attitudni. Jiena nħobb inħares ħafna lejn l-analiżi, lejn il-kritika, lejn l-analiżi ta' silta mhux imħejjija, mhux bl-attitudni ta' għallim kważi kważi, imma bl-attitudni ta' trainer sewwa. Jiena lill-istudenti ngħidilhom minix ħanallimkom fuq il-kritika, minix ħanallimkom kif tanalizzaw text. Ħanallimkom it-termini, ħanallimkom tużaw l-għodot illi għandna disponibbli għalina, dik iva, dik ħanallimilkom. Imma jien iktar ħanġib ruħi ta' trainer magħkom, ħanħarriġkom fl-analiżi. Għaliex għax l-analiżi iktar milli hija kwistjoni ta' tagħlim, ta' mogħdija ta' informazzjoni, hija iktar kwistjoni ta' taħriġ. Aħna lill-istudenti rridu nħarġuhom li jorbot ma' dak li għedna qabel, ma' l-idea ta' indipendenza. Li l-istudenti tagħna jridu jkunu indipendenti sabiex jiffunzjonaw waħedhom. Li meta jkollhom silta li qatt ma rawha b'għajnejhom qabel, sakemm ma jkunux qarrejja tajbin ħafna,
Dawn ħajkunu indipendenti biżżejjed għax ħajkunu imħarġa minna b'mod prattiku, ħajkunu indipendenti biżżejjed biex janalizzawha. Mela tajjeb nistaqsu wkoll dwar l-irwol tagħna fil-klassi meta nippreparaw lill-istudenti ħajkun rwol ta' għalliema jew ta' trainers sewwa, ta' coach kważi. Aħna ħanalmu lill-istudenti kif janalizzaw silta mhux moqrija jew ħanħarġuhom, ħanagħtuhom il-ħiliet. Il-kelma taħriġ tixħet iktar enfasi fuq il-prattika. Le, ma tistax titħarreġ mingħajr ma tipprattika. Ma tistax titħarreġ fl-isports billi toqgħod taqra biss it-teorija, trid tipprattika. Ma tistax titħarreġ ħanżomma l-idea tal-isports, ma tistax titħarreġ fl-isports jekk m'għandekx il-prattika, jekk għandek biss it-teorija. U l-istess fil-kritika, fl-analiżi tat-testi tagħna, bit-teorija biss, bit-termini biss, bil-lista ta' termini biss, m'aħniex ħanaslu. Sewwa jridu nkunu mħarġa sabiex dawk it-termini narfu napplikawhom fil-kuntest dejjem differenti li ħajkollna fis-silta mhux imħejjija. Dan mhux eżerċizzju ta' ansjetà. Jiġifieri noqgħdu attenti illi l-istudenti tagħna nagħmluhom ċara ħafna illi aħna m'aħniex qegħdin nippruvaw nogħżbuhom, illi aħna diġà tajniehom il-ħiliet kollha li għandhom bżonn biex silta li mhix imħejjija janalizzawha. Li joħodna lura l-punt tal-bidu sewwa, għalkemm dan huwa test mhux imħejji, it-tħejjija xorta waħda tkun saret. Sewwa, huwa it-test li mhux imħejji imma aħna bħala studenti sewwa ħankunu imħejjija diġà għax kellna għalliema li ippreparawna, li għenuna b'mod prattiku sabiex nanalizzaw tekst. Naħseb din importanti ħafna illi nikkomunikawha mal-istudenti tagħna illi huma ħajkunu mħejjija minkejja li it-test mhuwiex imħejji. Huwa it-test li mhux imħejji mhux huma, sewwa huma ħajkunu imħejjija. U naħseb jekk nippreżentawlhom dal-punt b'mod ċar, jekk inkunu kapaċi nittrażmettuh, nikkomunikaw b'mod ċar mal-istudenti tagħna, naħseb inkunu qegħdin ngħinu sabiex innaqsulhom xi ftit mill-ansjetà. Fil-parti li jmiss ħan nirrifletti xi ftit fuq il-metodoloġija fuq kif nista' nħarreġ lill-istudenti tiegħi fl-analiżi ta' silta mhux imħejjija, fuq kif nista' nagħżel silta ideali u kif nista' nagħmel l-aħjar mistoqsijiet. Xi punti slitthom mis-sillabu, xi punti oħra slitthom mill-esperjenza tiegħi. Is-sillabu jindikalna t-tul tas-silta, trid tkun silta ta' 200 kelma jew inqas sewwa. Jien nissuġġerixxi wkoll li tkun silta li jkollha bidu żvilupp u tmiem jekk hu possibbli, jew tal-inqas ikollha sens ta' unità illi ma tkunx silta imxelfa sewwa illi tieqaf f'nofs azzjoni sakemm ma jsirx hekk bi ħsieb. Ġifieri naħseb ftit sens, ftit ħiel ta' unità jrid ikun hemm, anke jekk ma jkunx hemm neċessarjament bidu żvilupp u tmiem kif nafuhom tradizzjonalment. Naħseb sens ta' unità jrid ikun hemm. Trid tkun ukoll silta aċċessibbli. Aċċessibbli f'termini ta' vokabolarju. Però noqgħdu daqsxejn attenti hawnhekk li silta tkun aċċessibbli ma jfissirx li l-istudenti tagħna jkunu jafu neċessarjament kull kelma li għandhom. Irridu noqgħdu attenti bejn li silta tkun aċċessibbli u li silta tkun banali, banali fis-sens li tkun redikola fis-sens li tkun infantili ħafna. Sewwa, mela aħna naraw li hija aċċessibbli, aħna naraw li s-silta għandha vokabolarju aċċessibbli. Fl-istess waqt irridu naraw illi ma tkunx infantili iżżejjed. F'das sens trid tkun silta li toffri sfida moderata.
Mela jekk hemm xi kelma jew tnejn, jekk hemm ftit kelmiet li l-istudenti possibilment ma jkunux jafuhom, ma jistgħu joħduhom mill-kuntest, dik is-silta hija adattata. Jekk mill-banda l-oħra hemm kelma li hija ċentrali fis-silta, imma ħafna studenti mhux ħajkunu jafuha, mela dik is-silta mhix adattata. Naraw li tkun aċċessibbli anke skont l-età tal-istudenti tagħna. Riċentament segwejt il-kjas li nqala wara l-aħħar eżami tal-benchmark. U f'dan li ħanejt nixtieq nagħmilha ċara li qed noqgħod biss fuq il-kummenti li qrajt għax il-karta għadha ma ġietx f'idejja. U nimmaġina li l-iżball li forsi seta' sar biżvista. Però milli stajt nifhem kien hemm taħriġ il-fhem fuq l-aħħar film ta' Jurassic Park sewwa. Issa aħna jista' jkollna taħriġ il-fhem, forsi għana qed niddevja daqsxejn mis-silta mhux imħejjija imma ħanagħmel il-konnessjoni. Jista' jkollna taħriġ il-fhem fuq xi ħaġa li l-istudenti tagħna ma jkollhomx idea tagħha sewwa, anzi ġeneralment hekk jiġri, le? Però idealment tkun silta li xorta għandhom aċċess għaliha. Jiġifieri jekk dan it-taħriġ il-fhem kien fuq Jurassic Park, idealment l-istudenti jekk daw jitħajru jarawh ikunu jistgħu jarawh wara l-eżami sewwa. F'dal-każ kien hemm silta dwar Jurassic Park għal studenti ta' 10 snin imma l-film huwa PG-13. Hemmhekk m'hemmx l-aċċessibilità li idealment ikun hemm. U l-istess biex niġi għas-silta mhux imħejjija għall-aspett letterarju, l-istess f'tal-każ, idealment aħna nagħtuhom xi ħaġa li l-istudenti tagħna jkollhom aċċess għaliha. Mela ma nagħżlulhomx silta li tkun adattata għalihom imma minn ktieb illi huwa għall-adulti. Mela idealment nagħżlulhom siltiet li l-istudenti jkollhom aċċess għalihom. Mill-ġdid, dal-punt ta' aċċessibilità ma jfissirx li s-silta m'għandix toffri sfida. Li jkun hemm sfida hija importanti b'hekk nikbru sewwa, b'hekk min jipprattika l-ġim għall-argument jissaħħaħ għax ikollu dik l-isfida le fuq il-muskoli tiegħu, ikun jista' jibni l-muskoli tiegħu jinbena għax ikollu sfida sewwa. U l-istess l-istudenti tagħna mhumiex ħajjikbru, mhumiex ħajavvanzaw jekk ma jkollhomx dik l-isfida. Iżda trid tkun sfida moderata. U hawnhekk nixtieq nagħmel punt dwar il-qari. Importanti li naqraw kemm jista' jkun anke testi maħsuba għal etajiet iżgħar. Jiena nammetti b'mod regolari naqra affarijiet li huma ta' tfal jew tal-adolescenti. L-ewwel nett li tgħinni anke meta jiġi żmien meta nkun ilni ma naqra biex nerġa' nqabbad il-magna tal-qari ħanajt hekk nintefa' naqra xi ħaġa ta' tfal. U fl-istess ħin ikolli idea x'qed jinkiteb hemm barra nkun nista' nissuġġerixxi testi u xi ħaġa hekk lilkom ħatgħinkom fl-għażla tat-testi sewwa għax ħajkollkom idea ta' x'hemm hemm barra għall-etajiet tal-istudenti tagħkom li tistgħu tużawh mela għat-taħriġ. Kif insaqsu? Mhux ħanallimkom jien x'tipi ta' mistoqsijiet tistgħu tfasslu. Hemm l-għażla multipla, hemm il-mistoqsija li ssaqsi għal kwotazzjoni, hemm is-sentenzi qosra li forsi jkunu aktar ideali għal livelli wieħed tnejn, imma mhux neċessarjament għax għażla multipla tista' tkun diffiċli ħafna wkoll. Imbagħad hemm is-sentenzi itwal li jeħtieġu aktar riflessjoni, jeħtieġu ġeneralment inferenza, jew diskussjoni tat-tekniki f'relazzjoni mal-effetti tagħhom li dawk ikunu iktar ideali għal livelli 2-3. Dan huwa tqassim rudimentali ħafna sewwa bażiku ħafna. Dwar xiex insaqsu? Nistgħu nistaqsu dwar l-istorja jew il-plott, għalkemm forsi din ma tkunx l-iktar mistoqsija komda jew il-mistoqsija l-aktar awtomatika li tiġina għal raġuni li ħajkollna silta qasira sewwa. U għalhekk m'għandniex il-wisa li s-soltu jkollna bżonn biex niżviluppaw storja jew plott. Jista' jkollna mistoqsija dwar in-narrazzjoni.
din hija silta innarrata fl-ewwel, fit-tieni, fit-tielet persuna. X'inhu l-effett tan-narrazzjoni? Meta jkollna l-ewwel persuna ġeneralment in-narrazzjoni tkun iktar personali. It-tielet persuna tkun inqas personali. X'tekniki oħra għandna? X'mekkaniżmi letterarji għandna? X'inhu l-effett ta' dawn il-mekkaniżmi, ta' dawn it-tekniki użati? X'tip ta' vokabolarju għandna? Pereżempju f'waħda mill-mistoqsijiet fil-karta mudell kien hemm mistoqsija dwar l-użu tad-diminuttiv. Sewwa kien hemm storja dwar dan it-tfajjel illi qed jaqbeż fil-baħar jintilef fil-baħar u nafu l-baħar kemm hu immens u x'tasseb. U kien hemm mistoqsija dwar l-effett tad-diminuttiv tat-tifel li f'kuntrast mal-baħar jidher iżgħar u ċ-ċokon tiegħu qed jiġi enfasizzat permezz tad-diminuttiv. Għalhekk jista' jkollna mistoqsijiet dwar il-vokabolarju, dwar aspetti oħra tal-istil bħal-repetizzjoni. Jista' jkollna mistoqsijiet dwar il-karattri jew l-ambjentazzjoni. Għalkemm hawnhekk mill-ġdid jiddependi mill-għażla tas-silta għax m'għandniex dik il-wisa fejn nistgħu niżviluppaw wisq il-karattri tagħna bħalma għedna fil-każ tal-istorja jew il-plot. Importanti li nkunu ġusti mal-istudenti tagħna fost l-oħrajn billi nżommu f'moħħna il-lista uffiċjali ta' termini. Żball li ġieli għamilt jien frott l-entużjażmu forsi żejjed li jkolli, ġieli semmejtilhom imma dan iktar qed norbtu mas-sillabu l-antik sewwa. Ġieli kont insemmilhom termini li fil-verità wara kont ngħid stajt qasbis semmejthomlhom, mhumiex daqshekk ċentrali għall-apprezzament tal-poeżija. F'tal każ hemm lista ċara ħafna nissuġġerixxi li nżommu kemm jista' jkun magħha ħalli nkunu ġusti għall-istudenti tagħna. Konxi li ħafna minn dak li qiegħed ngħid huma prattiċi li intom diġà tagħmlu b'mod tajjeb ħafna fil-klassi. Jiġifieri aħfruli li jekk qed nirrepeti, fl-istess ħin nemmen li r-repetizzjoni tgħallem ukoll. Tajjeb li nerġgħu ntellgħu fil-wiċċ affarijiet li diġà nafuhom u li nerġgħu nirrevedwhom. Xi osservazzjonijiet dwar il-mistoqsija, dwar is-sena tal-mistoqsija. Il-mistoqsija, tfassil ta' mistoqsija hija sena fiha nfisha li jistħoq ilha diskussjoni kważi kważi għaliha. Ma rridux naqbdu nitfgħu l-ewwel mistoqsija li tiġina mingħajr ma nirriflettu fuqha. Irridu nsaqsu lil nfusna jekk l-istruzzjonijiet u l-mistoqsijiet humiex ċari u komunikattivi. U hawnhekk qed nagħżel bil-grassett il-kelmiet illi jidhru wkoll fis-sillabu. Is-sillabu jitlob lill-istudenti tagħna jikkummentaw b'mod ċar fuq il-letteratura. Ma nistgħux nippretendu li l-istudenti tagħna jikkummentaw b'mod ċar fuq il-letteratura jekk il-mistoqsijiet tagħna jkunu mistoqsijiet vagi, jkunu mistoqsijiet li mhumiex ċari, li ma jkunux strutturati b'mod illi joħroġ l-aħjar ħiliet tal-istudenti tagħna. Aħna nfasslu l-mistoqsijiet irridu nsaqsu jekk mistoqsija tistax tiġi imwieġba b'mod preċiż. Jekk hemmx evidenza ċara fis-silta, qegħdin nistaqsu dwar xi ħaġa li aħna noħduha for granted bl-għarfien li aħna għandna, bl-għarfien ta' xi ħadd illi gradwa darba darbtejn forsi iktar. Imma li għall-istudenti tagħna dik l-evidenza mhix ċara, qegħdin nistaqsu mistoqsijiet illi forsi aħna nafuha għax qrajna l-bqija tal-kapitlu, imma l-istudenti tagħna ma jistgħux jaslu għat-tweġiba tagħhom. Mela l-evidenza hija ċara għall-istudenti tagħna? Forsi eżerċizzju tajjeb li nistgħu nagħmlu mal-kollegi tagħna jkun illi l-istess mistoqsijiet nagħtuhom lil ħadd ieħor, xi kollega oħra sewwa, jew kollega ieħor, sabiex iwieġbuhom huma. Ħalli ikollna min qed jara l-mistoqsijiet b'lenti barranija sewwa,
ħalli ma jkollniex dawk il-blind spots fej aħna nieħdu l-affarijiet for granted imma b'mod illi ikun inġust tal-istudenti tagħna. Mela irridu naraw illi jekk ħanistaqsu għal xi ħaġa, l-evidenza għal dik il-ħaġa tkun ċara, tkun ċara fis-silta. Hemm il-possibilità ta' tweġibiet oħra korretti tiġrilna kemm il-darba, tal-inqas kienet tiġrili kemm il-darba. Inħejji karta tal-eżami għall-argument, inħejji it-tweġibiet mudell, meta nibda nikkoreġi nibda nirrealizza li hemm tweġibiet oħra korretti. Taf kif se tqassam il-marki għat-tweġibiet? Jien kont nistruttura l-mistoqsijiet tiegħi b'mod illi jekk għandna 3 marki, inkun naf b'mod ċar ħafna li għal dil-parti tal-mistoqsija hemm marka u għall parti l-oħra hemm żewġ marki, pereżempju. Illi pereżempju jekk ħanistaqsi fuq fl-istess mistoqsija ħansaqsi għat-terminu u għall-effett, naf li ħanati marka waħda għat-terminu, żewġ marki għad-diskussjoni tal-effett. Ġifieri tajjeb ikollna idea ta' kif ħanqassmu il-marki għax it-tqassim tal-marki ta' kull mistoqsija ħajjejna infasslu il-mistoqsijiet. Żewġ pet hates tiegħi. Nevitaw li nħawdu bejn teknika u terminu. Di xi ħaġa li ġieli insertajta anke forsi f'xi noti jew kotba jew f'xi karti passati tal-eżamijiet. Ma nistaqsux lill-istudenti tagħna sabiex jidentifikaw terminu f'poeżija, sabiex jidentifikaw terminu f'silta ta' proża, ħajidentifikaw teknika. It-teknika hija l-mekkaniżmu. it-terminu huwa l-isem li bih ħanamdu lil dak il-mekkaniżmu. Sewwa? Mela importanti ħafna li noqogħdu attenti li ma nħawdux bejn teknika u terminu anke jekk it-tentazzjoni sabiex nużawhom bħala sinonimi hija kbira. Sewwa mela aħna ħanitolbu lill-istudenti jidentifikaw teknika u ħanitolbuhom jagħtu isem lil dik it-teknika u dak l-isem huwa appuntu it-terminu letterarju. Punt ieħor pet hate ieħor tiegħi huwa l-verb ġiel li mill-ġdid ġieli ltqajt miegħu f'xi noti jew kotba. Il-poeta jew il-kittieb, l-awturi lilna ma jġeluniex inħossu ħaġa jew oħra. Lill-istudenti ngħidulhom timmaġinaw il-Dunkarm, il-Mary Mejla iġġeluna inħossu tali effett, dawn mhux ħajnqalgħu minn qabarhom, jaqbduna minn għonqna, iħabtuna ma' ħajt u jġġeluna, le? Mela il-kittieba jistgħu forsi jistednuna sabiex nirriflettu sabiex nħossu ċerti sentimenti, imma mhumiex se jġeluna. Jiġifieri noqogħdu attenti aħna nfasslu l-mistoqsijiet tagħna noqogħdu attenti li ma nħawdux bejn teknika u terminu u li nevitaw il-verb ġiel, sewwa ma nistaqsux xi ġielna nagħmlu l-awtur. Punt ieħor dwar l-attitudni li għandna nadottaw hija li anzi ħanqedha hekk, lill-istudenti spiss nippreżentalhom l-analiżi, il-kritika bħala esplorazzjoni. Għandhom dan it-terren li ma jafuhx jew dal-ġugarell li għadhom kemm ingħataw sewwa u ħajjesploraw dan it-terren din l-art ġdida. Ħajjesploraw dal-ġugarell kif jaħdem. Jien kont nagħmilha ta' spiss, naqla xi ħaġa u nżarma biex nara kif taħdem. L-irwol tagħna fl-analiżi tal-letteratura huwa l-istess. Aħna ħannilbsu iż-żarbun ta' esploraturi, ta' esploratura jew esploratriċi jew esploratur, u ħanesploraw silta. Ħanaraw għaliex qed inħossu dak li qed inħossu għall-karattru. Ħanaraw kif qed ninġibdu lejn is-silta jew niġu imbuttati. Ħanaraw għaliex qegħdin nitniktu għaliex qed nidħku skont dak li għandna fis-silta. Mela aħna qegħdin nieħdu l-irwol
ta' esploraturi, qegħdin nesploraw tekst. Flok qegħdin nesploraw bosk, foresta, flok qegħdin nesploraw magna, ġugarell biex naraw kif jaħdmu daw l-affarijiet. Aħna qegħdin nesploraw silta, qegħdin naraw dik is-silta kif taħdem. U jekk nagħtuhom din l-attitudni ta' esploraturi naħseb nkunu qegħdin niġbduhom xi ftit iktar lejn l-analiżi u nkunu qegħdin innaqsu xi ftit mill-ansjetà tagħhom. Xi punti aktar prattiċi dwar u issa risaq lejn l-aħħar. Xi punti daqsxejn iktar prattiċi dwar it-taħriġ. Ġieli inħajjar lill-istudenti sabiex jaqraw il-mistoqsijiet qabel is-silta, speċjalment jekk ikun hemm xi wħud mill-istudenti li jkunu ansjużi li mhux ħajlaħqu. Ir-raġuni hi li bl-għarfien tal-mistoqsijiet inti diġà tkun taf għal xiex trid toqgħod iktar attent. Mela jekk għandek mistoqsija fuq is-similitudni, meta tiġi biex taqra s-silta waqt il-qari tista' bil-lapes timmarka is-similitudni għax taf li probabbli ħaterġa' tiġi bżonna iktar il quddiem. Tajjeb li nistaqsu lill-istudenti u nurruhom kif jistgħu jiddiljaw mal-kliem li ma jafuhx sewwa. Kelma li ma tafx tfakrek fi kliem ieħor tista' tirraġuna skont l-erq jew skont il-kuntest. Imbagħad jekk hemm xi kelma li jibqgħu ma jafuhiex, nistgħu nagħtuhom it-tifsira aħna. Dejjem jekk qegħdin nagħmlu taħriġ fil-klassi. Nistaqsu lill-istudenti dwar xi x'inhi s-silta. Ma jfissirx li l-ewwel tweġiba tagħhom hija t-tweġiba korretta sewwa, forsi mal-ewwel qari naslu għal tema proviżorja, imbagħad mat-tieni qari konna nirrevedu dik it-tema jew nikkonfermaw dik it-tema. Nistgħu nistaqsu lill-istudenti kif jirrelataw mas-silta. Meta dak li jkun jirrelata ma' xi ħadd ħatonqoslu l-ansjetà, le? Jekk jien nirrelata mal-ġar, ħanħoss inqas ansjetà meta ninsertaħ fuq il-bankina, le? Jekk l-istudenti tagħna jirrelataw ma' silta, l-ansjetà ħatonqos. Ħajħossuhom iktar familjari ma' dik l-istorja li qed tiġi ppreżentata lilhom. Wara nistgħu nistaqsuhom dwar ir-relevanza, nistgħu nistaqsuhom dwar xi esperjenza personali li jirrelataw ma' dik is-silta. Punt ieħor dwar l-interpretazzjoni. La darba għall-interpretazzjoni kapaċi jġibu l-evidenza, mela ma nistgħux ngħidu li dik hija interpretazzjoni ħażina. Insejt li ma' kritiku kien qala, ma nafx hux Umberto Eco. Skużawni jekk qed inħallat isem ma' kwotazzjoni boħra. Kien hemm kritiku li qal li jien ma nistax ngħidilkom lill-istudenti tiegħu qalulhom u l-kritiċi tiegħu qalulhom jien ma nistax ngħidilkom li mija l-interpretazzjoni t-tajba. Għax jista' jkun hemm iktar minn interpretazzjoni waħda li tkun korretta, li tkun valida u li għalija jkun hemm l-evidenza. Però nista' ngħidilkom liema hija l-interpretazzjoni l-ħażina. U interpretazzjoni ħażina hija dik l-interpretazzjoni li għalija ma nkunux nistgħu nġibu l-evidenza. Sewwa. Jiġifieri mill-ġdid sabiex innaqsu l-ansjetà tal-istudenti, tajjeb li nispjegawlhom li jaf ikun hemm iktar minn interpretazzjoni waħda. L-importanti li jkunu jistgħu jsaħħu l-argument tagħhom illi għall-interpretazzjoni tagħhom ikunu jistgħu jġibu l-evidenza. Kwotazzjoni, eżempju mis-silta. Sewwa. Meta nitkellmu fuq evidenza, essenzjalment qegħdin nitkellmu fuq kwotazzjonijiet, fuq eżempji mis-silta. Ta' min nistaqsu wkoll lill-istudenti tagħna sabiex jirriflettu fuq kif il-lingwa, il-kliem f'dik is-silta qed jitħaddem b'mod straordinarju, kif dak il-kliem huwa differenti mill-kliem tagħna ta' kuljum. Aħna ma nitkellmux kontinwament bis-similitudnijiet, nużawhom iva imma mhux daqskemm niltaqgħu magħhom f'tekst letterarju.
Mela la darba li l-istudenti nistaqsuhom kif dan il-lingwaġġ qed ivarja mill-lingwaġġ ordinarju, hemmhekk l-istudenti ħajħossu li jistgħu jirrelataw aħjar mat-tekst. Għaliex inti qed titlaq minn dak li jafu huma mill-lingwaġġ ordinarju ta' kuljum sabiex jaslu għal mod straordinarju, għal mod differenti, letterarju, kreattiv, kif qed tintuża l-lingwa fis-silta. Dwar l-idea ta' interpretazzjoni tajba jew ħażina diġà kkummentajt dak żball tiegħi. U meta l-istudenti ma jifhmux daqstant x'jiġifieri effett. L-effett nistgħu nispjegawlhom bħala parti mill-esperjenza. Sewwa parti minn dak li tħoss mir-riżultat li joħroġ mill-qari tas-silta. Eżerċizzju li tqajt miegħu jien nipprepara għal din it-taħdita ta' għalliema li proprju kienet qed tirrifletti fuq is-silta mhux imħejjija u kif tippreżenta fil-klassi kien dan li ħan niddeskrivilkom issa. Mhux neċessarjament tagħmluh mal-istudenti tagħkom għalkemm jekk ikolkom studenti li tħossukom komdi magħhom tistgħu tagħmluh ukoll. Din l-għalliema ippreżentat l-ewwel poeżija sewwa dik li hija bil-brackets miftuħa u mingħajr tekst. U qalet lill-istudenti tagħha sabiex jikkummentaw dwarha. Hija poeżija mingħajr kliem, tista' tistaqsi jekk hix poeżija wara kollox. Hija poeżija astratta ħafna, hija poeżija li ma taħdimx bil-kliem imma taħdem bil-viżwal. U ħafna mill-istudenti, ovvjament ma rrelatawx magħha. Kien hemm xi studenti li interpretawha bħala poeżija fuq iċ-ċensura, pereżempju, jew poeżija fuq esperjenza li ma tistax taħkem bil-kliem. Imbagħad urithom poeżija oħra din l-għalliema Miss Lucinda. Urithom poeżija bil-Ġermaniż, din hija għalliema tal-Ingliż. U mill-ġdid mhux l-istudenti kollha irrelataw magħha, però kien hemm studenti li ħassuhom iktar komdi jikkummentaw sewwa minħabba li hija poeżija li tidher li għandha metrika regolari għalkemm diffiċli noddu s-sillabi għax hija b'lingwa oħra. Nafu li għandna l-kwartini, kien hemm studenti li saħansitra identifikaw ir-rima f'din il-poeżija għax raw it-truf tal-kliem li jixxiebaħ ħafna sewwa li jixxiebħu ħafna. Meta naraw unseen, f'ċertu sens isna qegħdin naraw xi ħaġa bħalma għandna qudiemna sewwa, siltiet li qegħdin naraw għall-ewwel darba. Bid-differenza li aħna ħankunu iktar f'kontroll għax ħatkun silta bil-lingwa tagħna sewwa. Mela nistgħu nagħmlu dan l-eżerċizzju ċkejken mal-istudenti tagħna. Nurruhom għall-argument dil-poeżija bil-Ġermaniż jew kwalunkwe poeżija oħra b'lingwa oħra. Ngħidulhom x'jistgħu tikkummentaw dwarha. U huma ħajħorġu b'xi osservazzjonijiet bħal taqsim tal-metrika, bħal rima, u mbagħad ngħidulhom jekk intom kontu kapaċi toħorġu b'dawn l-osservazzjonijiet fuq poeżija b'lingwa li ma tafux, aħseb u ara kemm ħadd tkunu kapaċi toħorġu b'osservazzjonijiet fuq tekst li intom tafu bil-sinkom. U b'hekk mill-ġdid inkunu qegħdin nurruhom milli fl-aħħar mill-aħħar silta mhix imħejjija mhix silta li ħanibżgħu minnha, imma hija silta li aħna diġà għandna l-ħiliet sabiex nanalizzawha u għalhekk nistgħu nanalizzawha, nistgħu nikkummentaw fuqha, nistgħu niddiskrivuha. Hawnhekk qed inġib eżempju bil-poeżija, imma ovvjament nistgħu ngħaddu dokumenti simili għall-proża sewwa. Għaliex għax fil-proża li ħajkollhom huma ħajkunu qegħdin jiltaqgħu ma' silta għall-ewwel darba sewwa. Jiġifieri hemm l-istess nuqqas ta' familjarità, hemm l-istess defamiljarizzazzjoni. Daqs li kieku inti qed tara t-tekst barrani. Ħlief li mhux barrani għax huwa b'lingwa differenti, huwa barrani għax inti ma ppreparajtux fil-klassi bħalma ppreparajt
poeżiji jew novelli oħra jew siltiet ta' romanzi minn Emart fil-folja. Nissuspetta li għadda l-ħin li jfisser li qegħdin tajjeb għal mistoqsijiet. Grazzi ħafna Kit. Ma nafx jekk hawnx min jixtieq forsi jagħmel xi mistoqsija jew xi kumment fuq dan li smajna. Tagħna ħafna fuq ix naħsbu Kit u jiena ċert li sibtu dak illi qal utli ħafna għax kien vera prattiku. Forsi qed irid jikkummenta jew jagħmel xi mistoqsija merħba bih jew biha. Ma nafx jien kultant nieħu naqal impressjoni li il-tensjoni jew l-ansjetà li semmejt inti li forsi jkollhom it-tfal għax jaraw l-istudenti għax jaraw test li ma jkunux raw qabel, forsi nittrażmettu ilhom xi ftit aħna stess. Xi kultant naħseb li l-ansjetà aktar milli tkun tal-istudenti tkun tal-ħaddiema. Mhux tassew. Sfortunatament għandna dil-kultura li nippreparaw kollox minn qabel, le? Nippreparaw il-komponiment minn qabel, nippreparaw in-noti minn qabel biex imbagħad nirrepetuhom fl-eżami illi potenzjalment nikkorreġu x-xogħol għall-privat qabel ma ngħadduh lill-għalliema fl-iskejjel. Ovvjament dan ma japplikax għall-istudenti kollha. Huma każijiet illi ġieli niltaqgħu magħhom. U għalhekk f'dan sens xi ħaġa li ġġib l-isem ta' mhux imħejjija jaf tnissel dik l-ansjetà. U naħseb għalhekk importanti ħafna, anke għalina stess bħala għalliema biex ma nittrażmettux dik l-ansjetà. Inżommu f'moħħna illi test mhux imħejji ma jfissirx nuqqas ta' tħejjija, huwa t-tekst li mhux imħejji. Aħna forsi bl-Ingliż il-kelma iktar preċiża meta jgħidlek unseen għax test li ma rajtux. Eżatt. Jiġifieri it-tħejjija diġà qiegħda hemmhekk. Mhux imħejji ma titraduċix tajjeb il-kunċett ta' test li ma rajtux qabel. Ekku. Mistoqsija għalikom għax issa li sentejn magħtuh mis-sekondarja. Jiena kont nagħllem primarjament l-snin 7 u 8 u konna nagħmluhom xi taħriġ tal-LOFs ġieli b'xi silta li ma tkunx imħejjija. Issa ħadd tidħol fis-seħħ fil-year 9 bitħejjija wkoll għall-eżami ordinarju x'hekk. Mill-esperjenza anzi, donnet għadkom tagħmlu t-taħriġ b'silta mhux imħejjija fl-ewwel sentej fl-iskola medja jiġifieri u mill-esperjenza s'issa x'kienu d-diffikultajiet li sibtu f'dan it-taħriġ? Hello, Keith. Ma nafx intom x'issimgħuni. Qed nisimgħu stess. Hello, all right. Mela wara nofsinhar tajjeb il kulħadd. ħadd gost ħafna nisimek dan suq bejn ħaġa oħra ġifieri ma tantx stajt. Forsi kien hemm xi partijiet li tlifthom ukoll. Kif qed tajjeb inti t-test mhux imħejji din issa kienet is-sitt sena fl-iskejjel medji li qiegħed fis-seħħ kif qed inti nagħlmu l-ħiliet biex imbagħad ovvjament dawn wieħed jawgura insomma li jutilizzawhom fl-eżami. Rigward problematiċi ħanajtek li nara jiena meta nkun qed nara l-karti tal-eżamijiet, meta nkunu din nikkorreġu, meta nkun qed nitkellem mal-għaliema tiegħi, li xi kultant it-test ma jorbotx ħafna ma l-esperjenza ta' tfal. Jew il-vokabularju fit-test letterarju ikun imbiet wisq ħanajtek mir-realtà ta' tfal. Per eżempju, tiġini f'moħħi poeżija
il-fjamma u l-fjamma kienet rappreżentazzjoni tal-muża letterarja tal-poeta. U mill-esperjenza tiegħi u anke ta' kapijiet ta' dipartimenti oħra rajna li ħadd kważi mill-istudenti ma fehem jew ma wasal għal konklużjoni li l-fjamma kienet appuntu simbolu ta' hekk. Jiġifieri naħseb bħala problematiċi dawk l-aktar li nista' nsemmi hekk mingħajr ma noqgħod naħseb ħafna, ġifieri li t-testi jkunu wisq imbeda mir-realtajiet u minn dak li forsi huma mdorrija jaqraw it-tfal. Issa kif qed inti ħajtlu l-eżami tad-9 sena u l-ġimgħa d-dieħla ħajkollna l-ewwel eżami fis-sekondarji fejn ħajkun hemm test mhux imħejjis. Ovvjament naraw x'ħansibu hemmhekk. Tajjeb li forsi nżid ukoll li fl-Ingliż dil-ħaġa ilha prassi u t-tfal imorru relattivament tajjeb. Ġifieri l-unseen text fl-Ingliż ilu minix ħanajt kemm għax ma nafx, però ilu. Ġifieri fil-Malti hija xi ħaġa li daħlet riċenti ħanajtek. U ħolqot naqra forsi anke bejnietna bħala edukaturi. Imma ġifieri fl-Ingliż hija ħila li ddaħlet fis-silabu. Ħanajtek. Ma nafx l-oħrajn, l-edukaturi l-oħra, forsi speċjalment miegħed fil-medja, ovvjament għandhom iktar esperjenza x'kifet ilna 6 snin issa, x'problemi jsibu fl-unseen mill-istudenti kif iħarsu lejh. Naħseb iktar il-poeżija hemm tendenza tkun naqra itqal minħabba ovvjament lingwaġġ forsi iktar simboliku devjanti nsejħulu Infatti, hekk ma Stefani, probabbli fil-poeżija l-problema hija tinħass iktar. Il-problema hemm iktar ambigwità forsi, hemm iktar ma nafx imma l-istudenti jsibuha normalment u ġeneralment itqal. Fil-poeżija li għandek konċentrazzjoni ikbar ta' tekniki normalment. Qed niġġeneralizza ovvjament, però nissuspetta li it-tendenza dik li fil-poeżija għandek konċentrazzjoni ikbar ta' tekniki u allura jaf tkun daqsxejn iktar overwhelming minn silta narrattiva. Fil-waqt li s-silta narrattiva hija l-mod by default kif nitkellmu bejnietna, le? Aħna kreaturi narrattivi, aħna l-bnedmin, jekk nistaqsil xi ħadd minnkom kif intom, kif inhu jew kif inhi, probabbli ħadd wiġbuni billi tirrakkuntaw lill-ġurnata tagħkom, le? Allura n-narrazzjoni tiġina aktar naturali filwaqt li l-poeżija mhux daqstant. Forsi biex innaqsu vera jien speċifikament intlabt sabiex nitkellem fuq il-proża, ma la semmit il-poeżija ħanikkumenta dwarha wkoll. Forsi biex innaqsu daqsxejn l-ansjetà fejn tidħol il-poeżija, infakru lill-istudenti li għalkemm il-poeżija ma naqrawiex qabel nordu normalment, fil-verità mdawrin biha. Kull kanzunetta li nisimgħu hija effettivament poeżija. Fil-kritika ma' l-istudenti tiegħi infatti ġieli nagħmlulhom poeżija. Skużawni, ġieli nagħmlulhom kanzunetta. Ġifieri jekk nibdewlhom il-kritika tal-poeżija biex imħejja permezz ta' kanzunetta, hemmhekk naħseb jirrelataw iktar magħha. Jarfu li fl-aħħar mill-aħħar il-poeżija mhix xi ħaġa daqshekk aljena għalihom għax jixgħelu r-radju jew jidħlu fejn jidħlu, ħajjisimgħu poeżija sempliċiment tkun immużikata. Kit, ma nafx nistax nżid xi ħaġa ma li qed tgħid inti. Jiena l-informant u triq ġifieri miss mal-iskola medja u ta' sekondarja li nara li taħdem fit-tfal iż-żgħar li jkunu iktar batuti li l-ewwel ishom nitlobhom iħarsu lejn dak li huwa ovvju, pereżempju bħall-istruttura li jħarsu lejn il-metrika, strofi, versi, rima u l-ewwel huma jiddeċidu x'poeżija moderna jew tradizzjonali. Ħafna drabi dejjem kun hemm mistoqsija fuq hekk fl-eżami, ġifieri għall-inqas anke jekk ma femux il-poeżija x'kienet diffiċli, il-vokabularju kien diffiċli,
ġa għandhom jisom ħaġa waħda li żgur jafu, għax m'għandhomx għalfejn jifhmu l-poeżija biex jaslu għal dik. Imbagħad ovvjament affarijiet oħra bħal jiena nsibha diffiċli speċjalment fil-poeżija fit-tfal li fis-sens ma jitkellmux bil-Malti. Aħna għandna dik il-problema fl-iskola tagħna li ma jifhmux il-proża ħseb wara l-poeżija. Ħaġa oħra li dis-sena jiena nagħllem ma' Lloyd li qed sibni għal għażara diffiċli speċjalment fil-year 9s biex insibu poeżija li hija daqsxejn itqal imma xorta relevanti għat-tfal li ħansibu fuq xi insaqsu u li forsi t-temi mhumiex il-mewt, ir-reliġjon, il-patriottiżmu dawn it-temi jisna aħna mdorrijin bihom. Isna tfixkilna fejn ħanfittxu. Issa ħana l-iskola tagħna għandna l-Claire Wyn Mary, ġifieri għenuna ħafna. Imma fejn tidħol poeżija nsibuha diffiċli biex niddeċidu minn fejn ħansibu poeżija. Fejn tidħol proża mhux daqshekk, għax kif għadt inti jiena nħobb nixxi ħafna kodba li huma adattati f'sens nistgħu nieħdu minnhom sil tal-eżami għal proża, imma fejn tidħol poeżija nsibha iktar diffiċli biex infittex. Oġbitni ħafna t-teknika tiegħek li titlaq minn dak li jafu huma naħseb dejjem għandu jkun dak il-punt tatlu infatti nitilqu minn dak li jafu huma l-istudenti. Anke sabiex nurruhom li fl-aħħar mill-aħħar għandhom kontroll fuq il-materjali qed jiġu eżaminati fuq. Nagħmel xi ħaġa simili mal-istudenti meta jgħidu li ser ma fimt xejn. Ngħidulhom xejn jew hemm xi affarijiet li ma fhimx. U allura flok iħarsu lejn il-muntanja kbira ta' affarijiet li ma fehmux, jirrealizzaw li di fil-verità hija għolja ċkejkna li rridu jitilgħu sewwa. U l-istess meta nitilqulhom minn dak li huwa familjari, jirrealizzaw li hemm aspetti tat-tekst li huma maniġibbli li jistgħu jirrelataw miegħu, jikkumentaw fuqu u jiddeskrivuh. Li jfisser li huma għandhom xi ftit kontroll fuq it-tekst, forsi mhux fuq it-tekst kollu, u dik ħanaħdmu fuqha, imma għall-inqas għandhom daqsxejn kontroll fuq it-test. U dan is-sens ta' empowerment għall-istudenti naħseb li huwa importanti ħafna li nurruhom li xi ftit ta' kontroll hemm minkejja li dan huwa test mhux imħejji. Dwar il-poeżija ħejja sfida kbira. Qed naħseb fil-ktieb tal-poeżiji ta' Adrian Grima f'Leġġa Kargata. Imma ovvjament mhux ħaġġib kull biċċa xogħol minn dak il-ktieb. Emmanuel Mifsud ħareġ ukoll param imma nissuspetta illi huwa għal etajiet iżgħar. Anton Buttigieg għandu xi poeżiji li huma playful, primarjament huma limerikki. Dwar it-temi iktar dark jew tradizzjonali, jiena ma niddejjaqx nippreżentalhom affarijiet li huma relatati mal-mewt jew li huma diffiċli. Ovvjament b'ħafna attenzjoni, sewwa rrid inkun naf l-istudenti li għandi qudiemi għax ma nkunx irid nesponihom għal weġġat forsi personali jew saħansitra privati, speċjalment jekk ikun hemm min tilef lil xi ħadd riċentement. Però dawn huma wkoll parti mill-esperjenza tal-ħajja u naħseb f'ambjent kontrollat ma nagħmlux ħażin illi nagħtuhom darba kultant xi biċċa xogħol marbuta ma' dawn l-affarijiet. Ovvjament nifhem l-isfida li ma taqax dejjem għal dawk ix-xogħlijiet. Jiena l-iktar li nixtru ma' kotba tal-poeżija u wkoll insiba diffiċli sabiex nassal għal poeti illi mhux qegħdin jiktbu ta' kull darba dwar l-asfur tal-bejt u l-Kanarin u l-kampnar tal-Knisja u l-Madonna u l-Qaddisin kollha. Qed nipprova nqallef moħħi ma dejjem hija daqsxejn ta' sfida. Kit. Għajdilna. Jiena fil-fatt kont ħansemmih il-punt li għan ma nafx li tkellmet sissa. Iva. Naqbel ħafna miegħek, jiġifieri apparti l-barranin, il-Maltin ukoll illum il-ġurnata għandhom vokabularju
fejn jidħol il-Malti pjuttost limitat. Pereżempju, jiena l-ġimgħa l-għaddiet insaqsuni x'inhu mnikket, pereżempju, ovvjament nipprova nwassalhom għall-erq biex nippruvaw nifhmu, imma ġifieri l-livell xi kultant huwa dak li hu. Fejn jidħlu testi letterarji nħoss li hija ta' sfida biex issib testi immirati l-adolescenti li huma bażikament l-etajiet tal-istudenti tagħna. Aktar minn temi għax naqbel miegħek Kit li għandek ma' parti mir-realtà tagħna ġifieri ma niddejaqx nippreżentalhom ċerti temi, bast ovvjament b'kawtela u b'sensittività. Imma nħoss li ċerti testi letterarji jisom jew għanijiet ta' tfal, jew letteratura ma nħobbx nuża kelma tqila, ma din tifhmuni fis-sens letteratura Tqila fis-sens ta' atmosfera tqila. U data tqila Ġifieri hemmhekk nħoss li għandna sfida, ġifieri bħala liema biex nażlu testi fil-klassi, anke biex nażlu għall-karti tal-eżamijiet aħna mbagħad eventwalment, ġifieri teżisti din is-sfida. Jew ikunu diffiċli ħafna, jew kellha jkunu taqbiliet jew għanijiet. Eżatt. Jisu hemm lakuna ħanajtek jew hawnhekk rridu noqgħdu attenti ħafna anke biex nagħmlu ġieħ lill-Malti stess. Naf każijiet fejn pereżempju fil-Malti fl-istess sena qegħdin jagħmlu kodba ta' praspar jew avventura u hekk. Filwaqt li fl-Ingliż qegħdin jagħmlulek The Boy in the Striped Pajamas. Il-messaġġ ikun illi l-Ingliż nistgħu nużawh biex nitkellmu fuq l-abbuż, nistgħu nużawh sabiex nitkellmu fuq l-affarijiet is-serji tal-ħajja. Mentri l-Malti nużawh biex nitkellmu fuq il-praspar, l-avventuri, l-affarijiet iktar infantili. Mhux għax m'hemmx gost fil-praspar, mhux għax m'hemmx gost fl-avventura, u jien darba kultant għadni naqra kodba tal-avventura, ġast tal-gost tagħhom. Però ma rridux nwasslu l-messaġġ li l-Malti huwa tajjeb biss biex nirrakkuntaw il-buffonati. Illum il-ġurnata fil-proza il-problema naqset ħafna iktar. Anke b'kodba tradotti, imma wkoll b'kodba oriġinali. Il-poeżija dejjem tibqa' sfida, anke għax hija inqas aċċessibbli fis-suq. Kemm hawn minnha li nixtru kodba tal-poeżija. Jien għandi librerija sħiħa, imma fil-verità kemm hawn għalliema illi bil-budget li għandhom jgħidulek isma' ħanixtri kodba tal-poeżija flok tal-proza. Ġeneralment min jixtri ktieb għal gost ħajmur għal ktieb tal-proza, ħajmur għal romanzi jew għal novelli. Ġifieri mbagħad hemm il-problema ta' nuqqas ta' aċċessibilità. Hemm testi li huma tajbin li huma out of print jew li ma ssibhomx. Hemm ħwienet tal-kodba li l-kodba tal-poeżija jaħbuhom kważi. Ma nafx l-Akkademja tal-Malti kienet qed taħdem fuq antoloġija ta' poeżiji għall-adolescenti. Kienet qed taħdem fuq antoloġija għall-adolescenti. M'iniex ċert hix antoloġija hix ġabra ta' poeżiji jew ta' proza. Nunzjella tfakkarna fi ktieb tqasqis ta' Treverzara. Iva, Treverzara għandu wkoll poeżiji adattati. Tqasqis u riċentament ħareġ ieħor. Ma nafx hekk hux għall-adolescenti jew ħarira iżgħar. Jismu insajjar poeżija għandek. Insajjar poeżija. Sabiħ. Grazzi Nunzjella li fakkartna fi Treverzara. Kitu ħanżid l-aħħar ħaġa, promiss. Is-sillabu biex ikompli din l-isfida ħanajtek jagħmilha sfida bessa kbira, jistipul anke ċertu ġeneri, jiġifieri s-saffika, l-epigram, s-sunet patriarkan fis-7 sena, lura titissib dawk it-testi. Dawn għall-ansin, Stefani, għax inni daqsxejn maqtuħ issa sentej għall-ansin. L-Imerik jem mhux ħażin. L-Imerik jem fis-7 sena wkoll.
L-Amerikki naħseb mhix problema ssibu, tanqas tafu minn huma l-awturi ħassibuhom. Adrian Green kiteb ukoll diversi l-Amerikki imma joħorġu daqsxejn il-barra mit-tradizzjoni tal-Amerik fis-sens li. Anka Carmel Kawki għandu. Carmel Guida Kawki. Franco wkoll naħseb. Ġifieri allura hemm anke dik ir-restrizzjoni ħanajtek tra virgolette meta tiġi biex tażel. Is-sonetti inkitbu ħafna. Il-problema wisprobli tkun il-vokabolarju, jiena ma nibżax mill-vokabolarju li joffri ftit ta' sfida. Il-problema li ħafna sonetti probabbli joffru iktar minn daqsxejn ta' sfida. U l-problema bis-sonetti hi li billi m'għadhomx jinkitbu daqshekk, ħafna minnhom huma miġbura f'kotba li mhux lakemm issibu. Is-saffika naħseb hija daqsxejn iktar diffiċli. Diffiċli. Għalantom botiġiex dun karmu aktar tfittex naħseb l-iktar. U anka s-sonet mhux lakemm tajt is-sonet tajjeb, għax is-sonetti mhux kwistjoni biss ta' li kollhom 14 vers u rima kif tkun, imma il-kliem irid ikun fih il-versi tkun fihom ċerta konċiżjoni u irid ikollu ċerta struttura loġika wkoll kif jasal għall-volta u kif jimxi mill-volta l-hemm. Ġifieri taqra sonetti li jgħu mhumiex ta' kwalità, ġifieri anke ta' żmien ir-romantiċi qed nifhem tajjeb. Għax iżommulek mal-istruttura metrika u nitilfu Jkun jgħidu xejn imma tifhem. Se tagħżel xi ħaġa li ma tkunx diffiċli ħafna li tkun tikka aċċessibbli għalmenu li jkun sonett tajjeb biex hekk ittihom eżempju sora ta' nies. Ġifieri l-għażla mhux dejjem faċli. Veru. Tispiċċa tmur għal dawk is-sonetti li ġeneralment dejjem nikkwotaw. Iftakarni nagħmilhom sunett ta' nsin. Insejt x'kont sibt. Però niftakar li kienet daqsxejn ta' sfida, mhux daqsxejn, kienet sfida biex insib. Qed nara insibux xi file jew folder. Idealment u meta nagħtu poeżija nsin jew silta, ġifieri nippruvaw li ma ntuhomx iktar milli filħu. Ġifieri tipprova li tsib siltiet li joffru dik it-tikka sfida ma jkunux kollox bli marfa, ma l-banda l-oħra rridu nifhmu li fl-età tagħhom mhux daqshekk faċli li janalizzaw fuq ċertu livell, ġifieri l-aspettattiva tkun raġunata ħanajtek, naħseb. Forsi din tista' tkun proġett tal-għada li tiġbor bil-permess tal-awturi, testi. Għax veru, is-saffika b'mod partikolari imma wkoll ġeneri l-oħra mhux lakemm tiltaqa' magħhom. Jew qal pereżempju ssir ġabra tal-lista tal-poeżiji almenu jekk ma tistax issir pubblikazzjoni. Il-każ ta' xogħol li huma out of print, però speċjalment ta' ċerti kotba tar-romantiċi illum ma ssibhomx li għand il-kollezzjonisti u ġeneralment ħajkunu bi prezzijiet għolja. Ġifieri mbagħad il-libreriji ovvjament. Imma anke l-libreriji huma limitati fil-każ tal-poeżija. Jien min-naħa tiegħi dak kollox. Nafx hekk hawn xi kummenti ieħor. Kull ħaġa li qed hija iktar suġġeriment milli istruzzjoni, ovvjament. U kull ħaġa li qed ukoll tvarja skont l-udjenzi tagħhom, skont l-etajiet imma wkoll skont il-ħiliet tal-istudenti. Dak kollox. Nirringrazzjawk ħafna Kit. Grazzi lilkom tax-xogħol li għedtilna żgur li sibni ħutli u forsi aħna nippreparaw għas-sena li jmiss nkunu nistgħu nżommu dan li għedtilna f'moħħna wkoll. Tajtkom ix-xogħol. Fidejk, Rejxin.
Grazzi ħafna Kate. Kif qal Joseph jisu niġu konxi li kollha din fl-istess ilma u jisu il-dilemmi li jkollna jkun qed iħossom ukoll ħaddieħor. Grazzi wkoll ilkom kollha li naqgħodtu magħna. Dik kienet l-aħħar taħdita għal din is-sena skolastika. Issa mbagħad nafżawkom meta nibdew is-sena skolastika li jmiss bit-taħdidiet li jmiss. Sadattant min ikun forsi interessat jissieħeb mal-għaqda tistgħu issibu il-formula fuq il-Facebook tagħna ta' qiegħda online. Ta' se kollox u xejn Joseph. Dik suppost. Grazzi ħafna. Grazzi l kulħadd. Il-lejla tajba.